Fl-aħħar sigħat sar magħruf li l-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar mhux se jerġa' jsir f'Marsa Xlokk wara li Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo mallura mill-wegħda li kien għamel il-kunsilliera tal-lokal. Dan ħabbru l-Kunsillier Laburista ta' Marsa Xlokk Daniel Zarafa meta permezz ta' post fuq Facebook kritika l-fatt li l-Gvern sab 120,000 euro xjagħti lil David Williams sabiex ippreżenta serata ta' 2 nofs waqt il-Malta Film Awards iżda ma sabx flus biex isir dan il-festival tant ikun mistenni mill-Maltin. Daniel Zarafa fisser kif sena ilu kien kellem lill-Ministru tat-Turiżmu u kien wedu li dis-sena jsir f'Marsa Xlokk. Iżda jidher li din il-weda sfaxxat fix-xejn hekk kif waqt laqgħa mal-Awtorità tat-Turiżmu li saret madwar 15 ilu għalulhom li minflok il-logħob tan-nar se jsir biss nar tal-art. Il-Kunsillier Laburista insista li tul dawn l-aħħar snin u stess innota kif membri fil-Gvern dejjem inqdew b'Marsa Xlokk permezz ta' posters u reklami bħala vetrina għal Malta jew għal sports politiċi u kritika għal fatt li l-Gvern bħal nessa kompletament lil Marsa Xlokk meta ippoppa sidru biċ-ċifri tat-turiżmu meta nofs dawk li ġew f'pajjiżna l-vakanza ma żorux lil Marsa Xlokk. Daniel Zarafa spjega kif tul dawn l-aħħar snin innota wkoll kif dan il-festival ittieħed minn Marsa Xlokk sabiex minflok jibda jsir fid-distrett tal-Ministru Clayton Bartolo propju fil-Meliħa li ma' festival kien sar tradizzjoni għax-Lukkajri. Zarafa mhux l-ewwel kunsillier li fl-aħħar ġimgħat ħareġ b'saħħa kontra l-Gvern. Dan apparti kunsillieri oħra bħal fil-każ ta' Birkirkara li qed jażlu jikkontestaw l-elezzjoni bħala indipendenti biex ma jmissux aktar mal-Partit Laburista.